Viżjoni soċjo-ekonomika li se twassal lil Malta sas-sena 2030. Viżjoni f'valuri umani f'soċjetà moderna. Viżjoni li fuq kollox se tiffoka fuq il-governanza tajba. Dawn huma tliet temi li se jiddefinixxu l-ħidma politika tal-Partit Nazzjonalista għas-snin li ġejjin. Il-viżjoni soċjo-ekonomika hija l-mużajk tal-aspirazzjonijiet ta' fejn il-Partit Nazzjonalista jrid iwassal lil dan il-pajjiż fl-10 snin li ġejjin. Soċjetà li tkun forza politika li taqqat l-isforzi ta' kulħadd b'ekonomija li taħdem għan-nies, fl-interess tan-nies u li ssawwar soċjetà li jimpurta. Il-valuri umani huma r-ruħ tal-politika tal-Partit Nazzjonalista fejn se jkompli jħaddem politika li tixpruna ir-rispett fil-ħidma tagħha, politika li se tibni fuq il-valuri tal-ġustizzja soċjali, solidarjetà, l-ekwità, id-diversità u l-valur imprezzabbli tal-ħajja. Fil-ħidma politika tiegħu il-Partit Nazzjonalista se jara li l-governanza tajba ma tkunx biss dik li teqret il-korruzzjoni u l-impunità li daħħal gvern laburista. Iżda trid tkun xprunata governanza tajba permezz ta' mezzi moderni u għodda illi tagħti aktar drittijiet, poteri u parteċipazzjoni attiva liċ-ċittadin, lis-soċjetà ċivili u lill-gvernijiet lokali. Dawn it-tliet temi orizzontali se jaħdmu flimkien ma' 14 il-cluster ta' politika li se jkunu qed jikkontribwixxu sabiex titfassal il-viżjoni fuq dawn it-tliet temi. L-ewwel cluster se jkun dak tal-benesseri soċjali fejn se tingħata importanza biex pajjiżna jinvesti aktar fil-mobilità soċjali sabiex ikun eliminat il-faqar. It-tieni wieħed se jiffoka fuq il-kwalità tal-ħajja u s-saħħa bil-Partit Nazzjonalista kommess li jeleva s-servizzi tas-saħħa pubbliku u dawk privati fl-ogħla livelli li jeżistu fuq skala globali billi jinvesti fil-prevenzjoni, il-kura primarja u sensiela ta' ċentri speċjalizzati. L-ekonomija ta' għada se tkun il-qofol li fuq se jaħdem it-tielet cluster fejn il-Partit Nazzjonalista se juża l-ħidma tiegħu sabiex pajjiżna joħroġ mill-kriżi tal-COVID-19 u jitrasforma l-ekonomija f'waħda aktar innovattiva. Ir-raba' cluster se jiffoka fuq l-ambjent. Bil-Partit Nazzjonalista jibni qafas fejn il-priorità tal-protezzjoni tal-ambjent tkun parti integrali ta' kwalinkwe settur tal-politika. Il-ħames cluster se jiffoka fuq l-infrastruttura u r-riżorsi bit-tfassil u leġiżlazzjoni ta' master plan infrastrutturali tal-iżvilupp li jkun ikopri l-iżvilupp tan-networks ewlenin li pajjiżna għandu bżonn sabiex ikun kompetittiv, modern u avvanzat. Is-sitt wieħed se jagħti importanza li t-tisħiħ tas-sigurtà billi jinbena qafas ġdid ta' politika integrata li taqqat fiha il-forzi tal-ordni kollha u taħdem kompetenza, integrità u kredibilità sabiex tipproteġi lil kulħadd. Is-seba' cluster tal-Partit Nazzjonalista se jkun dak tal-ġustizzja u t-tisħiħ tad-demokrazija fejn b'viżjoni u bl-użu ta' mezzi moderni diġitali il-Partit Nazzjonalista se jara li l-operat tal-rati ta' pajjiżna jiġu modernizzati u jkunu ffukati sabiex jaqdu lil poplu b'mod effettiv u effiċjenti. It-tmien cluster se jiffoka fuq il-preservazzjoni ta' żbuħija u l-identità ta' Għawdex u tkattir tal-opportunitajiet għall-Lawċin. B'Għawdex isir ċentru ta' sostenibilità, sofistikazzjoni industrijali u żbuħija naturali fir-reġjun kollu. It-tassazzjoni u dħul fiskali se jkopru id-9 cluster bil-Partit Nazzjonalista kommess illi jibni sistema ta' tassazzjoni li tkun ġusta u ma tiddiskriminax kontra negozji Maltin. L-10 cluster se jiffoka fuq is-servizz pubbliku bil-Partit Nazzjonalista jagħti dinjità lil dan is-servizz billi jsir il-mutur ta' tfassil tal-amministrazzjoni pubblika fuq bażi permanenti li tkun indipendenti mill-Gvern tal-ġurnata. Il-11 cluster huwa dak ta' teknoloġija avvanzata u l-innovazzjoni fejn pajjiżna irid jerġa' jkun elevat fuq l-ogħla livell ta' teknoloġija avvanzata u innovazzjoni billi jiddaħlu f'kull aspett tal-amministrazzjoni pubblika. Soċjetà mibnija fuq l-erf se tkun il-bażi illi fuq se jaħdem it-12 cluster. Bil-Partit Nazzjonalista se jagħmel mill-edukazzjoni settur ekonomiku ġdid illi jħaddam fih l-aspirazzjonijiet ta' pajjiżna bħala punt ta' riferiment reġjonali tal-erf u t-taħriġ f'setturi moderni f'industriji ġodda. It-13 cluster huwa dak tal-identità nazzjonali f'dinja globali, bil-ħidma tiffoka fuq kif se tibda tissewwa l-ħsara illi saret lir-reputazzjoni ta' pajjiżna, fejn b'sens b'saħħtu ta' identità nazzjonali, il-Partit Nazzjonalista se jwassal lid-dinja il-vera karatteristiċi Maltin u dak kollu illi għamilna il-ġens illi aħna. L-aħħar cluster se jiffoka fuq il-popolazzjoni, l-integrazzjoni u l-immigrazzjoni. Bil-Partit Nazzjonalista se jaħdem sabiex tkun formulata politika li tkun tista' tara li l-infrastruttura, is-sistemi u l-komunitajiet ikunu preparati biżżejjed sabiex jilqgħu għal bidliet fil-popolazzjoni kemm fuq bażi staġjonali kif ukoll f'dik residenzjali aktar fit-tul.